Katrin tal-Mdina dwar Dukakija. Isimgħu dil-ġrajja u żommu b'tifkira il-ors ta' żewġ qonja mill-aktar tal-gżira. Nofs Malta beħġara biex tara l-Katrina ittejjeġ mal-ħakem tmur bikri l-Mdina. Bir-rassa minn kmieni miżawt kollox kien, fejn rasek iddaħħal ma fadal imkien. Id-dar imaħnuqa bħal bajda mimlija imżejna bil-ħxejjex għall-ors imħejjija. Hemm erba' għaddejja bil-wieqfa fil-bieb biex jilqgħu l-ħaddara, il-qraba u l-ħbieb. Il-ħakem imżejjen bil-biesu s-sabiħ kien ħieni bil-qiegħda imdawwar kull ġieħ. Katrina, l-arusa, bħal warda Maltija, ma ġembu misjuba, ferħana u mistħija. Uħdeja mdannita u rraħeb ben-nard, il-barka xtaqulhom mis-sema sal-art. In-nies ta' madwarhom għal ġilwa mħejjija biżdieri u xwabel, imamra u miksija, weqfin ser jitilqu, iberħu l-bibien, ferħ ġewwa, ferħ barra, tifriġ kullimkien. Fil-waqt ifeċ fieres, iqammes mal-ħara, iż-żiemel biex jofroq bħal triq għal-ħaddara. Min tala fuq qadba, min sal fuq riġlejh biex jara l-arajjes għaddejja meħdejh. Il-qniepen idoqqu, jannu xbejbiet, bit-tabal u żmamar bdew jidwu smewwiet. Katrina u l-ħakem taħt star tas-satin mal-ħbieb u l-ħaddara għall-Knisja ħerġin. Mill-bjut u mit-twieqi xeħtulhom dafriet, mill-ġwielaq qudiemhom war ċerdu xbejbiet. Mid-barka xtaqulhom mit-tena, mid-ġid, tifħir fuq l-arajjes kull fom kien jgħid. X'kien waslu fil-misraħ laqgħuhom użżieb bix-xama f'idejhom fid-daħla tal-bieb. Daħluhom ġol Knisja li kienet bħal ġenna mixawla u mżejna biġmiela titenna. Hemm għamlu xi talba u rraħeb marħdejhom berkilhom il-ħatem għaqdilhom idejhom. Lil-wieħed u l-oħra staqsihom fil-ħin kif titlob il-Knisja joġbux lil xulxin. Kif saret il-ħalfa u ħadu it-tfit, ir-raħeb berikhom u hekk mar jgħid. Qalb waħda tnejn sirtu, hawn minni mtejġin, inħabbu biex tamru u tgħixu ħenjin. 10 xwieni tal-edewwa deru jsalbu dan naħiet, resqu l-pwales, nies hemm niżlu, kollox ħemda, kollox skiet. Iżda l-asis minn tad-dejma li lemħuhom risqalhaw biex jarfu l-tal-Mdina f'daqqa waħda l-aħbar taw. Daħna kbira fil-waqt saret, fis il-qniepen sħiħ daqqew, imbla waqt irħula qamu għall-Mdina mħarba ġrew. Il-ħaddara xejn ma basru meta semgħu dak l-ajjat, ħasbulu ma nies ferħana qed jitħallqu mat-triqat. Imma dawk kif daħlu ġewwa, nies u rġiel bit-tfal f'idejhom, għarfu l-ħakem li l-għadu ma jdumx wisq ma jasal ħdejhom. Malli l-ħakem samadana lil Katrina qal bil-ħlewwa. Alla jagħti s-sabar lilek, jien semmur nirbaħ l-edewwa. Jalla, jalla rġiel qalbina, tqassmu l-kol sabiex nerħula, jalla rġiel għaliex it-torok ser iħarbtu d-djar fl-irħula. Tar il-għena f'daqqa waħda, il-ferħ tbiddel dlong fi mirar, ma tismax ħlif nisa tnewwaħ, sew fit-toroq kien fid-djar. Dik tbus lir-raġel tagħha, l-oħra tgħannaq lill-arus, ħabel wieħed qatta waħda, min janna min ibus. Kulħadd ħejja ruħu sewwa għat-taqbida mal-kefrin, illi ħarbtu kull ma sabu f'kemm irħula bdew deħlin. 300 ruħ mal-ħakem telqu, nofs bir-riġel, nofs bir-kib, kulħadd ħalef li fl-Mdina rjus l-edewwa għandu jġib. Ħin bla waqt bħal sħaba sewda lemħu l-isfel biet meħdejhom. Ġrew għal fuqha daqs fieret u l-kefrin ġew taħt idejhom. Bdiet taqbida li ma bħala, minħallija saħat tard, aħbad, idrob, infet, oqtol u t-tadmija
ġara fl-art. Mietu bosta mill-edewwa, il-Maltin ukoll batew. Dawna rebħu, dawka ħarbu, lejn ixtut mnejn kienu ġew. It-taqbida kienet ħarxa, damet sewwa nofs ta' nar, rjus it-torok bħala rebħa quddiem batu għall-aħbar. Birjushom imazza l-imdina deħlin kemm ħarġu qalbina, għalissa mniktin. Għaliex din il-ħemda, dil-ħasra x'inhija, xi tkun dik is-sura li ġiebu mottija. Il-ħakem x'sar minnu l-arus ta' Katrina li rajtu filgħodu imdawwar biż-żina. Sewmalli l-edewwa, Arreqa u Kefrin raw ruħhom mirbuħa minn ħut tal-Maltin. Fil-ħabta tnejn minnhom b'sejf ġembu nifduh. Fl-art waqa' u n-nies tiegħu hemm mejjed refgħuh. Min jaf jgħid ħasset kif samat l-aħbar Katrina. Bħal berqa dlonk toħroġ mid-dar u l-ħbieb marru raja sabiex iżommuha, il-koll daru magħha u riedu jsabbruha. Bħal ġenna u jaqbada, ma trid tisma' l-ħadd, bdiet twarrab b'idejha bikkiet lil kulħadd. X'intilmħu tintelef u taqa' hemm fl-art fejn kienu filgħodu xerdulhom il-wart. Min xebba u arusa f'jum wieħed dil-mara ittejjeġ u tormol. Min jista' jsabbara?